Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Merħba bilkom li lqajtu l-istedina li jagħmlilkom Ġesu biex tiġu għal din l-ikla, għax il-qudiesa hija ikla. Ħudu kulu, dak li se nagħmlu issa. Se noffri l-qudiesa għal benefatturi kollha ta' dan it-tempju. Hawnhekk jiġu ħafna nies, min ħajamel it-testijiet, min għandu tfal, l-isptar, min se jagħmel check-up, min hekk ħafna. Kollha jitolbu għalina. Waħna hawnhekk f'dan il-santwarju kull filgħaxija, il-qudies ta' filgħaxija niftakru f'dawn il-bżonnijiet kollha. L-ewwel qed tagħkom, x'kulħadd għandu bżonn u tiegħi, ta' niesna, ta' ħbiebna u ta' dawk li huma l-iktar fil-bżonn. Ejjew narfu ħtijietna ħuti u naraw kif għaddejna dil-ġimgħa. Konna ħbieb ta' Alla dil-ġimgħa jew xi ftit bedna minnu. Tajna lil Alla l-ewwel post jew ħallejnih fl-aħħar. Nitolbu maħfra. Int ħanin bil-bosta ma' kull min isejjaħlek mulej ħniena. Int kollok tieba mal-mitinbin, Kristu ħniena. Int avukat tagħna quddiem il-Missier, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-nubietna, iwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nfaħru l-Alla, glorja lill-Alla fil-għoli tas-smewiet u paċi fl-art lin-nedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuġie, irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf t'Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħelna għalina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattal tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħelna għalina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-ola Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, aħna nagħmlu l-qalb u nsejħulek Missier. Saħħa fina l-ispirtu tal-uliet adottivi tiegħek biex jistħoqilna niksbu il-wirt li inti wetna bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. F'dak iż-żmien il-prinċpijiet marru jgħidu lis-sultan: ħalli jiġi maqtul Ġeremija, għax b'dan il-kliem qiegħed jgħidilhom qiegħed jaqta' qalb is-suldati li fadal f'din il-belt u qalb il-poplu kollu. Tassew bniedem bħal dan mhuwiex ifittex il-ġid ta' dan il-poplu, imma l-qerda tiegħu. U s-sultan Sedekija qalilhom: araw, fidejkom hu, għax is-sultan ma jista' jagħmel xejn magħkom. U ħadu lil Ġeremija u xeħtuh fil-bir ta' Malakija bejn is-sultan li kien fil-bitħa tal-Assa. Imbagħad lil Ġeremija niżluh bil-ħbula f'dan il-kbir. Ilma ma kienx fih, imma ħama biss, u Ġeremija għodos fil-ħama. Ebed Melek ħareġ mill-palazz tas-sultan, mar ikellmu u qallu: Sidi s-sultan, dawn in-nies ġibu ruhom ħażin f'kull ma għamlu lil Ġeremija l-profeta li xeħtuh fil-bir u dalwaqt imut bil-ġuħ għax ma baqax ħobs fil-belt. Is-sultan imbagħad ordna lil Ebed Melek il-Kusi u qallu: ħu miegħek tliet irġiel minn dawn u mur tella lil Ġeremija l-profeta mill-bir qabel ma jmut. Il-kelma tal-mulej. Sarm responsorjali ngħidu flimkien: mulej fittex għejni. Ittamajt b'tama qawwija fil-mulej u niser ħdejja u sama lajta tiegħi ngħidu flimkien: mulej fittex għejni.
Min bir waħxi tellani min qalb il-ħama u t-tajn. Fuq il-blat edli l-ġlejja u saħħaħ li l-mixi tiegħi ngħidu flimkien. Edli fuq fommi għanja ġdida, għanja ta' tifħil l-Alla tagħna. Ħafna jaraw u jintlew bil-biża tiegħu u jittamaw fil-mulej ngħidu flimkien. Jien f'qajjar u msejken għandi l-sidi jaħseb fija. Inti l-għajnuna u l-ħelsin tiegħi, id-dumx ma tgħinni Alla tiegħi ngħidu flimkien. Qari mill-littra lil-Lut. Ħuti, la darba aħna wkoll għadna madwarna sħaba kbira ta' xhieda, ejjew inwarbru minna kull xkiel u kull dnub li malajri fixkilna. U b'qalbna qawwija nibqgħu niġru t-triq tal-prova li għandna qudiemna. Inżommu għajnejna merfawwa lejn Ġesu li minnu tibda u fih tintemm il-fidi tagħna. U li flok lena li kellu qudiemu għata s-salib bla xejn ma qis lajb tiegħu u issa qiegħed fuq in-naħa tal-lemin tat-tron ta' Alla. Aħsbu mela fih li għata l-oppożizzjoni kbira min-naħa tal-midinbin biex ma tejjewx u ma taqtawx qalbkom. Sa issa fil-ġlieda tagħkom kontra dnub qatt ma żammejtux hekk qiebes li wasaltu biex ixxerdu demkom. Il-kelma tal-mulej. Jekk joġobkom qumu bil-wifq għall-Evanġelu. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Ġejt inġib mhux il-paċi fid-dinja imma il-firda. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Nar ġejt inqiegħed fuq l-art u kemm nixtieq li diġà qabad. Iżda hemm magħmudija li bija għandi nitgħammed u x'dieqa għandi sa ma dan iseħħ. Taħsbu intom li jien ġejt inġib il-paċi fid-dinja? Le ngħidilkom imma il-firda. Għax millum il-qudiem 5 min-nies f'dar waħda ikunu mifruda bejniethom. 3 kontra 2 u 2 kontra 3. Jinfirdu l-missier kontra l-iben u l-iben kontra l-missier. L-om kontra l-bint u l-bint kontra l-om. Om ir-raġel kontra mart bina u mart liben kontra om żewġa. Il-kelma tal-mulej. Ma nistaġibx jekk intom x'in smajdu dal-Vanġelu da x'inhu jgħid. Kristu qed jgħidilna jien ma ġejt biex inġib il-paċi imma l-firda, da veru. Allura ħanejdilkom fuq x'qed nittrattaw il-quddiesa kollha. Fuq il-kuraġġ li nħobbu lill-Alla l-ewwel. Għax trid il-kuraġġ biex lill-Alla tagħtih l-ewwel post. Bejnietna jiena bħalkom, kif ikollu bżonnu il-mulej niġri imma xi m'għandux bżonnu nħalliha għall-aħħar. Allura il-quddiesa kollha llum fuq dil-kelma titkellem fuq il-kuraġġ li nħobbu lill-Alla l-ewwel. Ħanibdew minn Ġeremija li smajna fl-ewwel qari, ma nafx kemm fimtuha il-silta qasira. Ġeremija kien profeta 650 sena qabel ma twieled Ġesu. U kien jippretka lin-nies ikkonvertu, ħallikom il-ħażen, ħallikom id-dnubiet, ma tafint il-poplu dejjem poplu
u kulħadd irid jagħmel li jrid dan qed nitkellmu 650 sena qabel Kristu. U ma kinux jagħtuh widen u kien jippriedka ħobbu lill-Alla u dbedu mill-ħażen. U laqqat ma' wiċċu għax ktejt il-verità iċabċbuwielek. Ara knejt gidba iċabċbuli. Imma knejt il-verità iċabċbuwielek. U n-nies ta' żmienu sa waslu biex tefoħ ġabir kollu ħama biex jifgawh u jifgaw dik il-vuċi tiegħu. Għax xebgħu jisimgħu ikkonvertu windimu il-bniedem kwaħt jagħmel li jrid. Ma Ġeremija kellu l-kuraġġ ma marx mal-folla. Ma qalx isma' l-folla trid hekk mela ma qalija kif la jridu hekk ħanagħmel bħalhom. Le. Mar kontra il-kurrent. Ħanitalmuha bl-ammendin. Qatt timxi wara l-folla. Il-folla hekk iridu llum kulħadd ħanagħmel bħalhom. Qatt Ġeremija dilli għallimni. Bejn Alla u l-folla nimxi wara Alla, mhux wara l-folla. Aħna għawdix għandna proverbju, forsi intom tafu wkoll. Ngħidu tagħmel bħannaċ ta' bendu. Kien hemm naġa li marret fix-xifer u qabżet u l-oħrajn għamlu bħala. Hija t-tentazzjoni tiegħi u tiegħek li nagħmel bħal ħadd ieħor. Allura t-tagħlima li qed titini Ġeremija llum hija ħobb l-Alla l-ewwel. Ara xirritu u ma jimpurtakx mill-kurrent u mill-mewx tal-ħajja. It-tieni qari l-istess qed jgħidilna. Kuraġġ fil-ġirja ta' ħajjitna. U allura ġabilna l-eżempju ta' atleta ġerrej. Il-ġerrej ġelli narawhom fl-atlisa u anke issa jkun hawn it-tiġrijiet taż-żwiemel. Il-ġerrej moħħ fil-premju li se jieħu. Mhux hekk? Iktar u iktar fit-tiġrijiet tan-nies, x'jagħmel il-ġerrej? L-ewwel nett iwarrab it-toqol, allura jwarrab id-dnub. It-tieni isammar ħarsu fuq Ġesu u t-tielet fit-tieni qari smajna ma nejjewx u ma naqtgħux qalbna. Għaliex faċli knaraw minnu traskurat u nagħmel bħalu. Ma rridux eżiż ma nejjewx fil-ħajja spiritwali u ma naqtgħux qalbna. Imbagħad kien hemm sentenza sabiħa. Ejjew nimitaw sħaba ta' qaddisejn hemm li jimxew il-mixja tal-fidi u aħna rridu nagħmlu bħalhom. Dawk ġrew il-ġirja tal-ħajja, mhux biss ġrew imma kisbu l-kuruna tal-ħajja għax żammew il-fidi sal-aħħar nifs. It-tielet, issa ħaniġu għall-Vanġelu. Da x'irid jgħid Kristu. Jien ma ġejtx inġib il-paċi imma l-firda. Hawnhekk Kristu qed jgħid lill-Apostli u lili u lilek. Biex inħobbu lill-Alla rridu nħobbuh qabel kulħadd anke qabel l-eżiż tiegħi u tiegħek. Għax tħobb il-Ġesu jfisser tagħtih l-ewwel post. U għalilna ġieli biex tħobbu lili ikolkom tinfirdu mill-eżiż tagħkom. Biex tagħtu l-ewwel post lili ġieli jkollok ma tismax mill-familja. U allura santikom żewġ eżempi. Wieħed minnhom tafu forsi mill-history tal-Ingilterra. U l-ieħor huwa storja fi żmien il-gwerra li għaddiet. L-ewwel wieħed. Saint Thomas More li l-festa tiegħu issir f'Ġunju. Kien kanċellier
tar-re Henry VIII l-Ingilterra. Henry VIII ippretenda li jagħmel id-divorzju u ppretenda li St. Thomas More li kien kattoliku sod ippretenda li jżomm bħalu. King Henry VIII ħada kontra il-Papa ta' dak iż-żmien u ppretenda li l-kanċellier ta' warajh jgħid bħalu. Hawnhekk weħilna għallu. Trid tgħid bħali u żomm li jien għandi dritt niddivorzja. U għandu dik is-sentenza. I am the king's good servant, but God's first. Jien għaddejtijek fidejn u x-xogħol tas-saltna nagħmlu. Għaddejtijak, imma l-ewwel jien għaddejt Alla. Bejn Alla u int nażel lil Alla. Kellu l-mara kien jisimha Margaret u żewġ tfal u daw qalulu Thomas, dak sa jaqtalek rasek ta' ħatħallina li ħatħallini jarmla b'żewġ tfal min jaf x'ħass dak. Imma biex iħobb l-Alla kien lest li jiċċaħħad mill-imħabba ta' martu u żewġ uliedu u poġġa rasu taħt il-mannara. Ma nafx kemm għandi kuraġġ nagħmel jien u int l-istess. L-ewwel post Alla u l-liġi tiegħu. U din hija storja oħra li se ngħidilkom biex tifhmu l-Vanġelu għax mhux ħafif. Meta semma l-firda kultant biex tħobb l-Alla trid ma tagħtix każ ta' affarijiet oħra. Hija storja ta' żmien il-gwerra, jekk hawn xi ħadd inkom jiddiletta aw ġibtilkom ir-ritratt ukoll. Raġel ta' 36 sena mill-Awstrija għal min jaf fi żmien il-gwerra Hitler invada lill-Awstrija u l-Awstrija saret parti mill-Ġermanja u ġial li l-irġiel kollha jidħlu bil-leva. Fil-1943 dan ir-raġel li qed insemmilkom jismu Franz kun jomu dak xent Jager Stratel għalwa Franz ħansemmuh Franz. Kien kattoliku u fil-kuxjenza ħass jien insir soldat nazista ma jkun qatt. Din hija gwerra inġusta. Kien jaf ukoll x'in jagħmel Hitler moħqrija lil-lut li joqtolhom, eċċetera. Le qal. Ma jistax ikun li jien naċċetta li nkun soldat. Ġaloħ bil-fors jidħol soldat u l-ewwel ħaġa li meta tidħol soldati li taħlef fedeltà lejn il-Führer huwa Hitler. U dik ma nasal qatt. Fil-1943 qalulu jew fedeltà lejn Hitler jew noqtluk. Arrestawh, ra fil-kuxjenza tiegħu jien x'ħanażel bejn Kristu u l-Führer jien il-min sa nażel. Kelma waħda. Il-kap tiegħi huwa Kristu. Kellu mara u 4 tfal. L-aħħar ittra tiegħu għatowilu għal-mewt, l-aħħar ittra tiegħu kienet din. Meta taslilkom din l-ittra jien inkun diġà mitt. Xtaqt li nerġa' niltaqa' magħkom u narakom. Iżda Alla rid mod ieħor. Itolbu għalija sabiex niltaqgħu fil-ġenna flimkien. Miet, qatluh, ħarquh, nafu fejn ir-relikwi tiegħu, ħarquh. Il-Papa Benedettu
fis-sena 2007 iddikjaraħ martri tal-fidi ta' żmienna dan fil-1943. U fis-sena 2007, jiġifieri 7 snin ilu, ftit inqas, għamlu l-beatifikazzjoni tiegħu ġewwa l-Awstrija. Interessanti li l-mara tiegħu min jaf xrat miskina li rid trabbi t-tfal tagħha mingħajr għajnuna tar-raġel, għexet rabbiet il-familja b'mod qaddis u baqgħet ħajja. Ta' 94 sena kienet preżenti fiċ-ċerimonja meta żewġa ġie ibbeatifikat martri tal-fidi. It-tnejn batew. Franz bata għax bejn l-imħabba lejn il-familja li kien iħobbhom u bejn Kristu aċċetta li jażel li jħobb il-Kristu. Għax kif għalajn imħabba l-familja għax naħna għamel kif nirraġunaw jien u jint, imħabba l-ġob, imħabba daħħab il-Ġesu l-ewwel u qabel kulħadd. Mhijiex virtu ħafifa dejnta, u għalhekk l-ewwel li ma nitlob ilu jien u int. Mulej jagħtini l-kuraġġ li ma npoġġi xejn qablek, xejn. U l-ħadd qablek. Għamel li jiena nħobbok ma jkolli l-kuraġġ. Immur kontra l-kurrent, anke jekk ħadd ieħor ħajamel x'jagħmel mhix affarijiet tiegħi. Mulej għamel li nħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. B'kun ċerti li l-mulej kien kunu ġenerużi miegħu, ikun ukoll ġeneruż magħna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Jekk hawn xi ħadd ikun jara l-istorja fis-sagristija u r-ritratt tiegħu wkoll dan. Flimkien ejjew nistqarru l-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissem il-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missieru bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina b'għad Ponzu Pilatu, mietu difnuh. U fit-tielet jum qam minn belwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum weġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra tad-nubiet nistenna l-qawma mill-wiet u l-ħajja ta' żmien li ġej amen. Miġburinaw f'dar missierna għal din l-ikla qaddisa tal-Ewkaristija ejjew nitolbuh iżejjinna l-mulej bil-grazzja tiegħu ta' qlubija u kuraġġ biex nimxu dejjem fit-triq id-dritta. Iqaf mulej mal-Knisja tiegħek hija tħabbrek biex in-nar ta' mħabba li Kristu ġej qabbad fid-dinja jibqa' jaqbad fi qlub il-bnedmin nitolbu. Mulej jagħmel li aħna nirbħu erbeħ oħra għal warajk u nikkonvertu lil mitinbejn nitolbu. Sabiex kun ma dak kollha li fid-dinja illum qegħdin iħadnu ħsibijiet ta' sliem u mhux ta' ħsara u qegħdin ħabirku għal ġid tal-bnedmin kollha għalhekk bil-għajnuna tal-grazzja tiegħek żommhom sħaħ f'din il-fidi nitolbu. Ikunu dejjem il-qaddisin eżempju għalina biex inwarbu minna kull xkiel ta' dnub u b'qalbna qawwija niġru fit-triq li għandna qudiemna ħanejxu skont il-fidi tagħna nitolbu. Fl-aħħar ħan nitolbu għall-irbeħ tagħna, wassal għas-slim ta' dejjem, il-qaddejja mejtejn, niesna, rabatna, benefatturi u b'mod speċjali dawk li m'għandhomx min jitlob għalihom nitolbu.
namlu paċi l-Madonna talba għal paċi fid-dinja. Mulej kebbes in-nar tal-imħabba vera fil-bnedmin kollha biex bil-verità u s-sinċerità kollha inħabirku għal vera paċi fid-dinja bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. F'din it-talba li se ngħidu għandna kelma. Se nagħmlu bidla glorjuża. Mela aħna ġibna it-tqieq u l-inbiet. U offrejnieh lill-Alla. U intom tajtu l-offerta tagħkom. Mela aħna l-Alla santuh tqieq u l-inbiet. U x'se jagħmel? Se jbidlu fid-ġisem u d-dem ta' Kristu. Mela Alla se jagħmel dil-bidla magħna, exchange, skambju. Aħna tajnieh il-ftit u se jtina l-ħafna. Għalhekk isemmuha dit-talba. Ilqa' mulej daw l-offerti tagħna li bihom nagħmlu miegħek bidla glorjuża. Għax waqt li aħna nofrulek mill-frott tal-art it-tqieq u l-inbiet, inti se tagħtina lilek innifsek. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuħħar lil mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tassew mulej Mister Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi ta' salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Kristu ħenna għalina fil-miżerji tagħna u oġbu jitwilet minn verġni, miet fuq is-salib biex jeħlisna mill-mewt ta' dejjem u rxoxta għal-ħajja biex jagħtina ħajja bla tmiem. Ejjew għalhekk ninaqdu mal-anġli u l-qaddisin kollha fis-sema u flimkien intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewiet, mbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qudusija, qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Danu il-misteru tal-fidi. Nħabbru. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu għall-Knisja. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerrada mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Iskwijiet u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fl-erwieħ tal-mejtin kollha tagħna. Għamel li kif huma bil-Magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxoxtaw għall-ħajja. Ħaniftakru fil-benefatturi mejtin ta' dan it-tempju. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Saħ nitolbu għalina u għall-bżonnijiet tal-familji tagħna. Ħelna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Om Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Fit-talba li għallimna Ġesu, l-ewwel ħaġa hi li jitqaddes l-isem tiegħu tal-Alla, tiġi s-saltna tiegħu u jsir dak li jrid hu. Ejjew nagħmluha sewwa dit-talba biex nifhmu li Alla l-ewwel u qabel kulħadd. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubiet bħalma naħfru li minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jekk l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarix lejn dubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jien trid fiha, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Paċi magħkom, paċi magħkom. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem, ħaruf tal-Alla. Danu il-ħaruf tal-Alla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Stejt kelma wara. Tata sen nisri
Qarbina ta' xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġara darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena ninaqat miegħek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Oh
Mulej jagħtini l-grazzja li nħobbok fuq kollox u fuq kulħadd u ma nibdlek ma xejn u ma ħadd. Nitolbu. Il-Mulej nirringrazzjawk ta' dan is-sagrament li tajtna, inti għamiltna xirka waħda, għaqda waħda ma' Kristu. Bl-umiltà kollha nitolbu t-tieba tiegħek biex insiru nixbħuh f'din id-dinja ħalli naslu fis-sema u nitennew għal dejjem miegħu u li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Avviżi l-ewwel għada fil-għaxija hawnhekk fuq is-suntier se ssir il-velja tal-Assunta. Mela, għada fil-għaxija hekk il-qudies ħajkun hekk. Fis-6:30 ikun hawn il-quddiesa, imbagħad fit-8 tibda il-velja. Fit-8 ta' bil-lejl. Tkun sabiħa ħafna. Issa, Santa Marija, il-quddies ħajkun hekk. Fil-5:30 filgħodu se jkun hawn mixja għal fuq il-għolja ta' Ammar fejn issir il-quddiesa, imbagħad fis-santwarju il-quddies ikun fis-6:15 filgħodu, fit-8:30, fil-10, fil-11:15 u fil-għaxija fil-5. Fid-dar ta' French tal-Art ir-Rużarju se jsir fil-5 ta' fil-għaxija. Ħaġa oħra interessanti ngħidulkom li dik in-naħa fejn dak l-artal il-fdalijiet tal-qaddej Talla Dum Michel Attard li beda din il-velja ta' Santa Marija u bdija ilu mejjed ħadem biex tixteret il-qima lil Madonna, issa il-fdalijiet tiegħu jinsabu fis-santwarju hawnhekk. Dan is-santwarju kien isejjaħlu oasi ta' paċi, post ta' paċi. Nitolbuh u nitolbu l-Alla biex jekk li hija l-volontà tiegħu qatt naraw għaddejs fuq l-artali. Il-Mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna ta' kienu u tal-ħajtin għaw tarek ċejnabna għaxinti til-għana. Madonna ta' kienu u timek el-għana ċejnabna li tolbu biex tfirex ismana, biex tfirex ismana. Ħadd it-tajjeb lil kulħadd.